Diversi persuni tawġieħ lill-Perit Dom Mintoff u waslu l-messaġġi tagħhom lill-familjari tiegħu fil-ktieb tal-Kondoljanzi. Messaġġi mnisla minn tifkiriet li kull wieħed u waħda li ffirmaw il-ktieb għandhom tal-Perit Duminku Mintoff. L-ewwel li ffirma l-ktieb ta' Kondoljanzi kien il-Mexxej Laburista Joseph Muscat. Segwit mis-sinjura tiegħu Muscat. F'appell li jagħmel il-Mexxej Laburista Joseph Muscat appella biex l-attivitajiet li ser ikun hawn minn issa il quddiem biex jingħata l-aħħar tislima il-Perit Duminku Mintoff isiru b'dinjità lill-bniedem tal-istat u jingħata tislima ta' poplu sħiħ. Dan huwa korteo ta' bniedem tal-istat illi ta' ħajtu lill-pajjiż. U dan mhijiex ma nixtiequx li tkun attività tal-laburisti. Din trid tkun avveniment tal-poplu kollu min qatt ħajtu mal-Perit Mintoff, min qatt ma qabel mal-Perit Mintoff, imma nies li d-dinjità jirrispettaw ix-xogħol li jagħmel dan il-bniedem tal-istat u nixtiequ li dan tkun tislima mhux ta' nofs poplu jew ta' parti mill-poplu, imma x-xewqa tagħna u tal-familja hija li tkun tislima dinjituża. Il-ktieb tal-Kondoljanzi kien iffirmat ukoll minn membri tal-amministrazzjoni Laburista. Deputati u kandidati Laburisti ukoll iffirmaw il-ktieb ta' Kondoljanzi. Tul il-jum membri tal-pubbliku marru fil-fwajjer taċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun biex iffirmaw il-ktieb ta' Kondoljanzi. Kemm bniedem li kien jara viżjoni mhux illum ta' 30 sena issa kemm jinħaqt ftit fit-tfuliti, bħala nftakar ċertu affarijiet li kien jislet speċjalment waqt meetings. Jiena obbligat leh għax meta kont fqir konna fqar u għalana mill-faqar u ħadd iktar. Niftakar ħafna affarijiet l-għajnuna soċjali kollha għax fil-mezzena li kien ilhom il-Partit l-oħra ma kien sar xejn. U minn 1949 Boffa u Mintoff għamlu l-liġijiet kollha ta' Malta. Biex innati l-aħħar tislima il-tieni missier li kelli għax inborn liża jien inħobbu ma ngħidx daqs missier imma l-istess ħaġa. Għamel ħafna ġid lill-pajjiż lil Malta kollha, tella ħafna nies mill-faqar u mill-ġuħ li kellhom. U dan huwa bniedem li ma tantx tarġa' tara bħal. Bniedem kbir, bniedem li għamilna nies, social services kollha u għamilhom. U l-qima u r-rispett li qegħdin nuru lejn il-Perit Duminku Mintoff ma jista' jkun qatt biżżejjed għalli jagħmel għalina il-Malti. Nieħdu relazzjoni tajba minn ħadd Mintoff għax Mintoff kien bniedem ħaddiem bħalna, allura kien jaf x'inhu l-ħaddiem. U mexa għal-ħaddiem spalla ma spalla miegħu. Il-pubbliku jista' jkompli jmur jiffirma l-ktieb ta' Kondoljanzi tul il-jum tal-ħamis sa 3 ta' wara nofsinhar.